Il-Kumitat tat-Talbiet tal-Mediċini Eċċezzjonali nefaq 14 miljun euro sabiex ġew approvati aktar minn 1800 mediċina eċċezzjonali li ma jinsabux fuq il-formularju tal-Gvern. Nefqa li saret bejn April 2018 u Awwissu ta' din is-sena. Il-Kumitat twaqqaf każijiet ta' mart rari li allura jkun jirrikjedi mediċini rari u li ma jkunux fuq il-formularju tal-Gvern biex naraw kif il-Gvern ikun ta' għajnuna għal min sfortunatament jintlaqat minn mart bħal dan. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li l-allokazzjoni finanzjarja għal mediċini tinqasam taħt diversi kapeb bħal huma l-mediċini għat trattament tal-kanċer u tad-dijabete li għalihom għas-sena li ġejja ġew ivvutati 18 miljun euro u 3 miljun u nofs euro rispettivament. Fil-waqt li taħt in-nomenklatura Medicines and Surgical Material ġew allokati 129 miljun euro. Il-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal il-Gazzetta Kulħadd li fejn jidħlu l-mediċini b'xejn saru avvanzi sinifikanti u dan fi żmien relattivament qasir. Apparti l-fatt li solviet il-problema tal-mediċini out of stock li ma kienx problema żgħira għax biżżejjed jingħad li l-ammont kien ikun ta' mijiet ta' mediċini kuljum. Il-Deputat Prim Ministru Fern qal li b'konsistenza ma' dak li wedna fil-programm elettorali għall-aħħar elezzjoni ġenerali daħħalna aktar mediċini fuq il-formularju tal-Gvern fosthom għal diversi tipi ta' kanċer. Ta' issa ma kienx hemm rimedju għal min kollu bżonn mediċina li ma tkunx fuq il-formularju jew ma jistax jieħu sostitut għalihom fuq il-formularju. U allura f'daw il-każijiet eċċezzjonali ħafna drabi jkun jew mart rari jew mart serju. Għaddejna avviż legali sena nosilu f'Marzu ta' sena li għaddiet biex nwafqu kumitat li jevalwa dawn il-każijiet eċċezzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.